Il-kap nazzjonalista Adrian Delija għadu maħax passi fil-konfront tad-deputat nazzjonalista Tony Bezzina. Din il-ġimgħa l-Qorti tal-Appell ikkonfermat li Tony Bezzina qabad ħaddiema tal-Gvern jagħmlu xogħol fil-Gażin Nazzjonalista taż-Żurriq. Bezzina ġiel lil dawn il-ħaddiema jiffirmaw dikjarazzjoni falsa li mhux vera wettqu x-xogħlijiet fil-Gażin. Aġir kundannabbli bil-qorti tiddeċiedi kontra Tony Bezzina. Il-każ ta' Bezzina qiegħed iwassal sabiex id-deputati nazzjonalisti jkunu skomdi jikkummentaw dwaru. Viżibilment skomdu d-deputat nazzjonalista Claudio Grech għalilna biex nistaqsu lil Adrian Delija dwar jekk għandux jieħu passi fil-konfront ta' Tony Bezzina. Dwar kif Dr. Adrian Delija għadu maħax tip ta' passi fil-konfront ta' Tony Bezzina li kien hemm sentenza fil-konfront tiegħu fil-qorti. Deċiżjoni dik saqsi lil Dr. Delija, saċin mhux spokesman ta' Dr. Delija. Il-kap nazzjonalista Adrian Delija baqa' ma kkummentax dwar dan il-każ. Fil-fatt Delija ilu ġumatejn ma jidher quddiem il-ġurnalisti biex f'kampanja li skont li t-leminija tiegħu Pier Portelli kellu jidher kuljum, spiċċa jinħeba biex ma jweġibx dwar l-allegazzjonijiet gravi ta' ħasil ta' flus li għandu pendenti fuq rasu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.